B'investiment ta' ftit inqas minn 40,000 euro, il-Gvern ser ikun qed jipprovdi aċċess għall-internet lil madwar 250 student li m'għandhomx il-faċilità tal-Internet. Ħabbar dan il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici hekk kif spjega li fid-dawl tal-fatt li l-iskejjel għalqu l-bibien tagħhom kawża tal-Coronavirus, l-istudenti xorta jridu jkomplu bl-istudji tagħhom. Il-Ministru qal kif bekk dawk l-istudenti li jiffurmaw parti minn skema 9 u li ġie verifikat li m'għandhomx internet fi djarhom ser ikun qed jingħatalhom l-internet b'xejsa biex ikomplu bit-tagħlim edukattiv tagħhom. Dwar dan tkellimna mas-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni, Dr. Frank Fabri, hekk kif spjega li dawn il-kaxxi tal-internet se jibdew jitqasmu fil-jiem li ġejjin. Is-servizz li se nkunu qegħdin nagħtu se jkun servizz faċli ħafna, ġifieri se jingħataw kaxxa żgħira, kull ma jridu jagħmlu huwa li jqabduha mad-dawl, jixagħlu switch tad-dawl u jqabdu kaxxa mal-computer jew mal-printer biex taħdem. Frank Fabri qal kif madwar 150 familja se jibbenefikaw minn din il-miżura. Naturalment ittieħdu il-proċeduri kollha neċessarji sabiex ġie identifikat supplier biex jinxtara dan is-servizz u se nkunu qegħdin nilħqu madwar 150 familja fil-verità li bej wieħed u ieħor se tkun qiegħda tiswa qrib l-40,000. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici qal li permezz ta' din l-inizjattiva mill-Gvern l-ebda student ma hu se jibqa' lura. U dawn il-persuni qegħdin friskju ta' faqar aħna ridna illi ngħinuhom l-ewwel nett billi qed inqasmu l-lunches illi aħna konna nipprovdulhom fl-iskejjel u issa wkoll se nkunu qed nagħtu internet connection lil dawk kollha li m'għandhomx internet connection id-dar biex naċċertaw li f'dan iż-żmien ebda persuna, ebda student ma jibqa' lura. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.